Infrastructure Malta issa immexxija mill-kandidat Laburista Steve Ellul iddeskriviet il-pjan tal-Kamra tal-Periti għaċ-ċentru tal-Imsida bħala wieħed impossibbli u perikolus. Dan, skont rapport żvelat mill-Journal Times of Malta wara li f'Ġunju l-Kamra tal-Periti proponiet li titwarab il-flyover pjanata mill-Aġenzija tal-Gvern u minflok jitħawlu mal-2000 siġra bilan il fil-waqt li titjib il-kwalità tal-ħajja tal-Misidjani jittaffa it-traffiku fiż-żona. Madankollu, Infrastructure Malta deskriviet tali proposta bħala waħda magħmula tartwis intiża biss biex tagħmel il-headlines b'mod mill-aktar iddisprat. L-istess aġenzija saħqet li tali proġett propost mill-Periti jaf jirriżulta bħala periklu għal pubbliku kif ukoll jaf iġib miegħu riskju u dannu għal proprjetajiet privati u għar minn hekk dejjem skont il-Gvern jiżdied it-tniġġis u traffiku. Il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto saħaq mat-Times illi dawn mhuma xejn ħlif skużi min-naħa ta' Infrastructure Malta u insista li jekk l-Aġenzija m'għandix esperti fil-qasam huma jgħinuhom bil-qalb kollha. U qal li l-pjan propost minnaħa tagħhom veru illi itawwa li traġett tas-sowwieq madankollu traffiku jibqa' wieħed mexxej u mhux joħloq konġestjoni akbar. Pizzuto stqarr li mill-persuni kollha illi ltaqgħu magħhom in Transport Malta ħadd minnhom ma kellhom għarfien fuq pjanar ta' traffiku u insista illi jiddubitaw wkoll kemm kellu esperjenza jew kwalifiċi simili minn kiteb dan ir-rapport illi se affettwa b'mod qawwi il-ħajja tan-nies tal-Imsida.